Kienu nistennew ħafna dejn. U sorpriża għalina kienna kważi tajna qalbna. Tajba ħafna għax għamlita kif suppost x-xita għamlita u l-art xorbota kollha xorbota l-art. Ix-xita li għamlet hija bżonn juża għalkemm għadna lura nieqsin ħafna mix-xita. Jalla tagħmel u jiġifieri ma nafux fidejn ta' fuq, imma jalla għandna bżonna ħafna, speċjalment fuq snin xotti. Dawn kienu r-reazzjoni ta' bosta bdiewa li waqgħetilhom żokorthom fix-xogħol tar-raba'. Iltqajna magħhom fl-imġar u qalulna li x-xita li tinżel iktar bil-mod jew kif jgħidula huma x-xita tal-art hija l-aqwa l-bdiewa minħabba li xita lil ma ssaqix fil-fond u ġġorr il-ħamrija lejn il-baħar. Kienna nistennew di x-xita, is-sena ġiet imwaħħra, aħna lula moħħra meta tiġi tard. Veru tajjeb għax għamlitu bil-mod, il-ħamrija ma ġerritiex għax meta tagħmel bil-qawwi jiġu anke l-ħamrija. Staqsejnihom ukoll jekk it-tisqija bl-ilma tax-xita u dak li jtella mill-boreholes jagħmilx differenza fil-prodott. Il-ma taġġieb ilma tax-xita ħillu ħafna u tabbaħ jkun naqra mielaħ. Is-saqqej jikber bil-mod. X'in tagħmel ix-xita? Tajt id-dumma tmulla wara ġimgħa. Taruħ kiber daqshekk. Kellna ħafna ilma li nużaw minn tal-boreholes ngħidulhom, illi dak kien qawwi, kien qawwa ħafna. U bekk issa għamlet x-xita nħaslet l-art u hekk il-wiċċ tar-raba seta jieħu r-ruħ ngħidulu aħna. Għalkemm il-ħadd li għadda nfetħu bwieb is-sema, l-bdiewa tennew li l-ilma li jagħmel mhux biżżejjed. Jekk average ma jagħmellekx bejn 16 u 20 pulsier fis-sena, għajt għandek in-nuqqas ta' xita kull sena. Issa ġieli għamel 12, ġieli għamel 8, ġieli għamel 20, ġieli għamel nhar iżjed, jiġifieri imma dal-aħħar snin naqset ħafna. Fl-antik ġieli kien tagħmellek 3 ijiem xita jew 4 ijiem xita bil-mod regolari, dik tgħin ħafna dik tibqa' nieżel kollu għal ġol ħamrija. Niftakar meta kien għodni żgħir, kien tagħmel xita. U niftakar is-sajf kellu ħireġ l-ilma minn ġal-blott. Kien tfol, għala wisfil għaw x-xuri u kien dejjem nilagħbu hemm. Dejjem ħireġ l-ilma kien qabadna laċċi nixorbu fis-sajf kien jgħaddi l-ilma. U qabel irħejnila minn fuq il-post, il-bdiewa sostnew magħna li hemm bżonn aktar xita fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin biex l-art ta' bilħaq tieħu r-ruħ u s-sena agrikola ma terġax tispiċċa xotta daqs il-frawli.